Peter Paul Barbara ta' 44 sena min tal-pieta, 2.9 wara nof senar bit-trailer tijaw fitri għal domoru l-Marsa. F'kumenti ma' The Times il-mara Louise Luiz Barbara għalet li żewġa ta' jiskuza ruħu għal-inkonvenjent li nħolo. Għalet li ir il raġel li għan kiesu trailers barra min Malta ma kiex isuq veloċita eċessiva u li iktar ħaġa li ikkonfondietu ili ma jistax jifem xwassal biss bis dan l-incident. Il-kumpanija Express Group li maħħa jahden barbara u kol ħarġi ta' apologija ija għalit li ser tamel l-inkjesta interna biex tarrezzat xwassal x għal dan l-incident. Izda l-opinjoni ġenerali ta' ħafna li kidbu fuq Facebook izda mux biss kienet il-li min kellu propju jgħamil l-apologija iġifiri il-nis il-li meċxu il-sistema ta' traffiku kunu għuma li kellu jgħamil l-apologija u baħaw ma' għamlu bin-nies jitkellmu dwar l-esperjenza tagħhom ta' twal maqbudin fit-traffiku. L-espressjoni ġenerali dan ma jistax jibqa' jkun aċċettat f'pajjiżna. Biex trailer seta' jitneħħa mit-triq il kien deċiżi li t-triq tant arterjali tingħalaq kollha. B'konsegwenza li inġemma' ħafna traffiku li weħħel partijiet kbar tan-naħat tisfel ta' Malta. Kien hemm semma li għamel tliet sigħat sħaħ fit-traffiku ma xejn uħut kitbu dwar appuntamenti illi tilfu fil-wqat li maltin u anki għatta turisti telfu t tagħhom u kollum jitlu fi spiża biex jirġu jistru biljet iħor ġdid Uħut staqsew jek l-autoritajiet talmu ħaġa mill esperjenza ta' meta u il-kontajner taħt il-Bridge tal-Marsa għalix min dak li seħħ il-biraħ mill-li l-autoritajiet baħu ma talmu xejn. Oħrajn staqsew kol xieġri kiku fl-istess ħin tal-incident inqalat ħaġa oħra serja ħafna fin naħat isfel ta' Malta li kienu kolla bżon l-intervent ta' ambulanza. One News tkellem ma Dr. Philip Grek, espert fil-qasam ta' traffiku, għal li dak li seħ il-birax u għana ċattabli u li f'pajizna wasal żmien li jinħoloq Road Safety Council li jindirizza anke situazzjonijiet bħal dawn. Jaraw li l-Intelligent Transport Systems huma importanti, per eżempju li xinti fuq il-mobile mandi dik li jajdlek li jemmek traffic accident la' jem traffic jam. Ta' diċmina, ma' dimentri oħra, da' kumma' ta' traffic management. L-Malta Road Safety Council nishtiq li meta għet minn players kollha ta' Malta għet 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 associations. għet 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 jum għet News bat għet mistoqsijiet għet l-transport Malta għet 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 li għet għet iżda għet mingħajr ebda risposta.